Għal mill-li ta' din is-sena l-President ta' Malta Dr. George Vella għadda messaġġ ta' tama u li jqawwi qalb in-nies. Il-President saħaq kif sfidi kellna u se jibqa' jkollna iżda kif diġà wrejna dawn se nkunu kapaċi nelbuhom. Hawn semma l-pandemija u rringrazzja lill-poplu li b'sens ta' dixxilpina b'mod kollettiv il-pajjiż baqa' konformi mar-regolamenti tal-awtoritajiet tas-saħħa. It-tabib George Vella mbagħad qal li f'dawn l-aħħar xhur ħadna ħsieb ta' nfusna u ta' xulxin u dan irid jibqa' jsir billi naċċettaw l-istedina għat-tilqim kontra l-COVID-19. Il-messaġġ tiegħi lilkom huwa biex nisimgħu minn dak li jgħidulna l-esperti mediċi u nagħmlu użu sħiħ mill-vaċċini li qed jiġu rakkomandati. F'pajjiżna għandna x-xorti kbira li l-proċess ta' tilqim kien u għadu wieħed effiċjenti ħafna. Ejjew ma narmux din l-opportunità li flimkien niġġieldu kontra dal-virus. U flimkien ukoll inkomplu nibnu ġejjieni fejn is-saħħa kollettiva tagħna tibqa' mħarsa bl-aħjar mod. Il-President tar-Repubblika tkellem ukoll dwar ir-relazzjonijiet bejnietna bħala poplu u qal li rridu nieħdu l-eżempju ta' tfal li fl-innoċenza tagħhom ma jħarsux lejn ħaddieħor bi preġudizzju. Il-President ta' Malta hawnhekk għadda messaġġ b'saħħtu favur is-solidarjetà bejnietna u r-rispett lejn kull persuna fis-soċjetà. Dal-isfond nixtieq li l-koll inħarsu lejn is-sena l-ġdida bi spirtu aktar b'saħħtu ta' solidarjetà u sens ta' rispett ta' wieħed lejn l-ieħor. Dan jgħod għalina l-adulti li suppost inkunu ta' eżempju għal minnu iżgħar minna. Iżda ħafna drabi naqgħu fin-nasba tal-preġudizzju u l-konfrontazzjoni personali. Kliem jibes wiċċ imbiċċ u aktar imġieba inaċċettabbli fuq il-midja soċjali. Il-President qal li t-tolleranza, il-modrija u l-inklużjoni ma jinbdux jew jissaħħu jekk mhux se naħdmu għalihom aħna u fuq kollox innibtuhom fost il-valuri bażiċi f'uliedna permezz tal-edukazzjoni. Bħala kap tal-Istat Dr. Vella qal li wkoll se jagħti sehmu favur l-għaqda soċjali. Jien ukoll irid nagħti semi permezz tal-ħidma tal-Presidenza u se inkompli naħdem ma' kull minnu lest li jagħti l-kontribut tiegħu. Nittama li s-sena l-ġdida se iġġib magħha inizjattivi u proġetti f'dawn l-oqsma li huma maħsuba biex ikomplu jqarbuna lil xulxin bħala poplu. Fil-ħarsin sħiħ tad-demokrazija u bit-tħaddim tal-liġijiet ta' pajjiżna li jassigurawlna l-istat ta' dritt. Lejn it-tmiem tal-messaġġ tiegħu tal-miliet il-President ta' Malta semma wkoll il-morda u dak li kienu qed jieħdu l-kura barra minn Malta, fosthom dawk li huma mejjuna mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund u li fl-istrina se jinġabru fondi bris il-kawżi tagħhom. Jiena ma rridx li fil-messaġġ tiegħi tal-lum ma jissemmewx b'imħabba u b'imħabba speċjali li eżistana l-morda. U li wħud minnhom jinstabu għaddejjin minn xi kura kemm Malta kif ukoll barra minn pajjiżna. Lil dawn inqawilhom qalbhom u ngħidulhom jagħmlu kuraġġ. M'intomx minsin.